Jum il vittoria huwa t-tielet festa nazzjonali mill-ħamsa l infakru matul is-sena. Matul il-ġurnata tal-Erba barra l-attivitajiet uffiċjali tal-Gvern, f'dan il-jum 8 ta' Settembru ġie kol ukoll mill-lat reliġjuż fl irħuda tal tal-Isla xar u l-Melliħa f'Malta u fix xar Għawdex. F'dan il-jum jiġu mfakrin ukoll żewġ avvenimenti importanti fl-istorja ta' Malta bil-rebħa tal-Maltin fuq t-torok fl-assied jorgbir fl-1565 u t fl it tini dinija fl-1943 meta waf l-bombardamenti fuq Malta mit-Taljani u mill qawit ġermanizi. Il-qofol ta' jum il-Vittorja l-erba fil-ħodu b'qoddisa pontifikali fil-Konkatedral ta' Sanġwan. iċ il Il-ċerimoni uffiċjali ta' jum il-Vittorja bdiet bitluq tal-banda tal-forzi armati fl-imkien mal gwardja tal unur miħdejn il monumenta ta' Kristore fil-Floriana. Dawn il tul-triq Repubblika republika sa' il-Konkatedral ta' San -Juan l ewwel ma wasal kien il-kaw tal-forzi armati ta' Malta l-Brigadier Martin Xwireb li nata il-salut. U għarajħ wasal il-Prem-Ministru Lorenz Gonzi li u koll inata il-salut. Din il-sena kien jem minnu qas tal-President ta' Malta Dr. George Abela li ma sedax jettendi għal din il ċerimonja e kif it lieta mit missiru George Abela f'letata ta' 84 sena. fl ta' filodu bdiet il-qoddisa pontifikali t mill-Arċis of ta' Malta Monsignor Paul Cremona. Fl-mellijatijaw, tijaw monsignor Kremona tkellem dwar il-valuri religjużi li ġib maħħa din il-festa ta' Marija Bambina. Darċis of saħa li ġesu għamel diversi proposti li minn jemmen fil-messagġ tijaw ma jistax jemmen bis fil-ideal izda irrit jemmen u koll fil kriterji u fil-realtà. Prezenti għal d minn barra l-Prem-Ministru u Signora Gonzi kienu u koll diversi membri parlamentari ta' żewġ naħat, il-ġudikatura u anka l-Komissarju tal-Polizija flimkien mad ma' deputat, Komissarju kif ukoll koll personi oħrajn distinti wara l il il-Prim-Ministru fisem il-President tal-Republika poġġa koruna friġnejn il-Monument tal-Astedju l-Gbir fil-Belt. Wara nufsinar saret il-Regatta Nazjonali fil-Port il-Gbir.